L-ilma huwa riżorsa essenzjali għal ħajja tagħna, iżda huwa wkoll riżorsa skarsa u għaldaqstant huwa kruċjali li nibżgħu għalih. Għaldaqstant reġgħet tnediet il-kampanja ffinanzjata mill-HSBC Catch the Drop, kampanja li tqajjem kuxjenza fost it-tfal dwar l-importanza tal-ilma. Rridu ħafna ilma biex għall-indafa, għax-xorb, mal-bidja. Jekk ma jkollniex ilma, bħal m'hemm f'xi pajjiżi, ikun hemm ħafna mart, mewt, ħmieġ u ma ngħixux. L-ilma huwa ħafna bżonnjuż għax aħna hekk ngħixu. Kif ukoll għandna bżonnu għall-iġiene tagħna kif ukoll għax-xorb. L-ilma huwa importanti ħafna x'kieku ma nsalvawx u kieku ma jkollniex iżjed pjanti. Attività prinċipali ta' din il-kampanja hija wirja tal-arti li se tittella mill-istudenti tal-Kulleġġ San Ignazju, wirja ta' 48 biċċa li jippromovu l-bżonn tal-ilma. Il-wirja se tinfetaħ għal pubbliku nhar it-tnejn fil-bini tal-Parlament. Meta tispiċċa din il-wirja l-biċċiet tal-arti se jgħaddu għall-irkant bil-flus kollha jmorru għal Malta Community Chest Fund. Is-sena li għaddiet minn attività simili l-Kulleġġ San Ignazju ġabar mal-580 euro li jingħataw lill-Community Chest Fund sabiex tkompli tajn iktar persuni. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca ringrazzjat lill-istudenti tal-li bit-talenti tagħhom mhux biss se tiqajmu kuxjenza għall bżonn tal-ilma, imma qed jgħinu lil min hu fil-bżonn.